Il-qorti ma laqgħetx it-talba li saret minn Stewart Healthcare sabiex tingħata lura flus imħallsa żejda f'taxxa, total ta' aktar minn 36 miljun euro. Il-każ kontra d-Dipartiment tat-Taxxa kien infetaħ f'April li għadda, propju xahar wara li l-qorti kienet iddikjarat null u fraudalenti id-deal li kien sar ma' Vitis u Stewart, deal li seraq lil poplu Malti u għawċi miljuni ta' euro. Quddiem l-imħallef Robert Manjon, Stewart qalet li meta ħadet ix-shares minn għand Vitis kienet sabet numru ta' anomaliji f'dokumenti relatati mal-VAT. Iżda l-imħallef qal li Stewart qatt ma ħallset it-taxxa dovuta minn meta bdiet tamministra l-esparijiet fl-2018. Fl-24 ta' frar li għadda wara kawża li kien fetaħ id-deputat nazzjonalista Adrian Delija, il-qorti ċanfret bil-kbir l-aġir ta' Vitis u Stewart kif ukoll il-min kien responsabbli min-naħa tal-gvern sabiex sar dan id-deal skandalus. Dakinhar l-imħallef kien saħaq li jebda mill-objettivi miftema fl-obbligi li kellhom jilħqu Vitis Global Healthcare ma kienu ntlaħqu u minflok li l-gvern ta' Malta mar ħassar il-ftehim u jieħu lura l-proprjetajiet ċeda għal pressjoni li kellu. Mhux tal-li hekk tal-li Robert Abela minn wara dar kulħadd kien qed jinnegozja ftehim ġdid ma' Stewart Healthcare. Il-qorti kienet iddikjarat fost oħrajn li kemm Stewart kif ukoll Vitis kissru l-obbligi tagħhom u ordnat li titħassar din il-konċessjoni. Sal-ġurnata tal-lum, il-Prim Ministru Robert Abela għaddu ma fetaħx kawża kontra Vitis u Stewart sabiex jagħtu lura l-flus kollha li nsterqu mill-poplu Malti u Għawċi, total ta' aktar minn 400 miljun euro.